Il-kelliema tal-oppożizzjoni għas-settur tal-inklużjoni Graziella Gallia qalet li hawn nuqqas serju ta' Learning Support Educators fl-iskejjel u qalet li diversi ġenituri inkluż ta' tfal bl-awtiżmu jinsabu mħasba għax ulidhom ma jistgħux imorru l-iskola minħabba dan in-nuqqas. Hija qalet li f'xi każi hemm LSC wieħed għal kull 3 studenti, żidet tgħid li ħafna LSCs mhumiex imħarġa fuq il-kundizzjoni tal-istudent li jingħataw. Gallia referit għal bżonn ta' aċċessibilità akbar u l-bżonn ta' infrastruttura li tirrispetta dan. Qalet li għatem ostakli fosthom nuqqas ta' rampi jew lifts adattati f'ċerti binjiet tal-gvern u anke kumpaniji privati. Ikkritikat il-budget għax qalet li dan kien nieqes minn miżuri għal dan il-għan. Laqgħet it-tentattivi tal-gvern biex jinqata' l-abbuż mill-Blue Badge u sostniet li wasal iż-żmien li servizzi għal persuni b'diżabilità jaqgħu kollha f'Ministeru wieħed f'one-stop shop. Il-Ministru għall-Inklużjoni Giulia Farrugia ħabbret proġett pilota li permezz tiegħu jsir taħriġ personalizzat għall-awm lil tfal bl-awtiżmu biex jonqsu l-każi ta' għarqa aċċidentali. Hija qalet li fil-budget il-Gvern qed jalloka €1 miljun lill-Special Olympics Malta biex fl-2026 torganizza avvenimenti internazzjonali tal-awm u li fih se jipparteċipaw 50 pajjiż differenti. Qalet li l-Gvern żied il-budget tal-inklużjoni u d-diżabilità b'9.3 miljun €. Elenkat numru ta' proġetti li għaddejjin jew li se jibdew fosthom binja ta' respite u għajxin indipendenti f'Ħalkirkop u ċentru ieħor ta' respite għat-tfal u żgħażagħ f'Ħaddingli li se jiftaħ is-sena d-dieħla. Qalet ukoll li għaddej xogħol fuq ċentru ta' Mutuljum tal-Anzjani fil-Gżira u ieħor għal persuni b'diżabilità fi Flerdeli li jagħti servizzi bejn l-4 ta' wara nofsinhar u 8 ta' filgħaxija. Il-Ministru Farrugia qalet li fl-aħħar sentejn kienu total ta' 29 persuna li gawdew minn kumpens wara li sofrew diżabilità minħabba li ħadu l-pillola tal-idomajde fis-snin 60. Ħabbret li l-applikazzjonijiet se jerġgħu jiftħu għal dawk il-vittmi li ma laħqux applikaw. Ħabbret ukoll li s-sena d-dieħla se tkun qed tiftaħ dar mexxija mill-Fondazzjoni Richmond għal dawk il-persuni li jbatu minn kundizzjonijiet ta' saħħa mentali. Brabta mal-Blue Badge, il-Ministru Farrugia annotat kif ġew investigati 173 każ u konfermat li nġabru 63 Blue Badge folots li minnhom 33 kienu qed jintużaw l-isptar. Appellat għas-sensittività u qalet li dawn il-Blue Badges folots kienu qed jieħdu post parkeġġi għal persuni b'diżabilità li kellhom appuntamenti l-isptar. Dwar l-assistent personali qalet li s'issa 700 persuna gawdew minn dan is-servizz b'investiment ta' €3.5 miljun.